Id-drittijiet tal-persuni LGBTIQ+ se jkunu suġġett ta' konferenza li se titella bħala parti mill-attivitajiet tal-Europride fostna. B'kollox għal din il-konferenza se jattendu l-fuq minn 300 parteċipant li ġejjin minn 50 pajjiż differenti. Din il-konferenza għandha lan li tiffaċilita diskussjoni miftuħa ibbażata fuq l-esperjenzi tal-komunità li dan hu fundamentali għat-titjib fl-isforzi tal-ugwaljanza. Il-konferenza li se tittella bejn l-erba' u nhar il-ġimgħa se tirrikonoxxi l-ħajja ta' persuni LGBTIQ+ u temi li jibqgħu rilevanti għal komunità internazzjonali. Id-dettalji tal-konferenza tħabbru waqt konferenza indirizzata mis-Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza u riformi Rebecca Buttigieg u l-kap ta' taqsima dwar l-orjentazzjoni sessuali, identità tal-ġeneru, l-espressjoni tal-ġeneru u l-karatteristiċi tas-sess fih dan id-Direttorat għad-Drittijiet tal-Bniedem Clayton Merċieqa. Merċieqa qal li dawn it-temi u oħrajn ta' relevanza għall-komunità u għas-soċjetà ġenerali se jkunu diskussi biex ikun jista' jissok tal-vjaġġ għall-ugwaljanza u għall-ġustizzja mal-komunità LGBTIQ+ f'Malta u f'pajjiżi tar-reġjun. Għandek mal il-fuq minn 300 parteċipant li ħajattendew għal din il-konferenza minn 50 pajjiż differenti, minn 150 organizzazzjonijiet differenti sabiex niltaqgħu niddiskutu nsibu soluzzjonijiet flimkien. Is-Segretarju Parlamentari għar-Riformu u l-Ugwaljanza Rebecca Buttigieg qalet li f'din il-konferenza l-esperjenza ta' Malta fil-qasam ta' drittijiet tal-persuni LGBTIQ+ se sservi ta' gwida għal pajjiżi oħrajn fir-reġjun tal-Mediterran fejn id-drittijiet tal-persuni LGBTIQ+ għadhom mhumiex rispettati. Żaw il-pożizzjoni tagħna ġeografika biex inwasslu l-messaġġ ta' ugwaljanza fil-Mediterran. Għaliex sfortunatament għadna naraw illi f'dan ir-reġjun b'mod partikolari għataw komunitajiet għataw pajjiżi illi huma ostili lejn il-komunità LGBTIQ+. Allura nixtiequ nużaw din l-opportunità sabiex inwasslu dan il-messaġġ u nassiguraw illi nibqgħu naħdmu għall-ugwaljanza ta' kuljum. Michael Owen fisem l-Allied Rainbow Communities spjega li din il-konferenza iħol integrali mill-attivitajiet kollha li qed isiru matul l-10 ta' Europride f'pajjiżna.